Tnediet sejħet is-Siġar, kampanja bl-għan li toħloq kuxjenza ma' tfal rigward il-protezzjoni, l-importanza u l-konservazzjoni tas-Siġar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Silvio Parnis spjega li dan il-proġett se jsir b'ħidma diretta mal-Kunsilli Lokali f'pajjiżna, kunsilli li se jkollhom l-irwol li jħeġġu kemm jista' jkun nies sabiex jipparteċipaw. Ħassejna li bħala kunsill lokali issa s-segretarjat tagħna li mill-paroli rridu ngħaddu għal fatti. Ma nistgħux nibqgħu f'dan il-pajjiż nippromovu li nkunu favur l-ambjent, favur is-Siġar u nibqgħu passivi u ma nagħmlu xejn. Kull familja se tirċievi ittra biex tfal bejn 8 u 10 snin imorru fil-kunsilli lokali rispettivi tagħhom u minn hemm jirċievu ktieb informattiv miktub mill-awtur Trevor Zara dwar is-Siġar f'pajjiżna u l-importanza tagħhom. Barra minn dan huma se jingħataw ukoll pjanta li l-quddiem tikber f'siġra u b'dan il-mod it-tfal ikunu qegħdin jipparteċipaw b'mod attiv sabiex insaħħu l-ambjent ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis saħaq li huwa ta' importanza li mhux biss nitkellmu fuq l-ambjent imma li naġixxu dwaru wkoll. Din hija inizjattiva żgħira imma b'sinifikat kbir. Il-tfal minn meta jkunu żgħar se jaqraw favur l-ambjent, se jkollhom siġra biex verament għada u pitana it-tfal tagħna li jkunu mbagħad ġenituri jkunu il-mexxejja tagħna ikollhom ġo fihom imrawwem dan l-imħabba lejn l-ambjent.